Tifisbin, tajjeb, applaus lil-Liana. Fajl-ohra studenta tijaj, Liana. Mela, Liana, għad kantanna t-tkansin għeddu kol, il-lejla għad ibdu blewa l-wahda romantika, uġbir, Liana. Liana, t-tkansin għeddu kol, għandek zmin bis? 17 għadda Liana. Għawxin għasta jepa li għajew? Nitċajta, mela, il-kansin għeddu kol, għahda iġu fisem ta' Is it true? Applaus per Liana. Thank you. Għazit li jana, għussat li għom t-tili għanċinetta, jinti taf t-tili.
applaus per Eliana. Applausi kbar. All right, għara ċanda kem, ġejjena lik. Grazie ħafna. Issa jemmi s-tenti l-inkantarkom, tajjeb. Nisperan tkun biċirbija, għara kollox. Bicċajta għabti, dejja, dejja, dejja.